bħalna li qiegħed f'dinja li biss jien rrid insir nafu rajtiegħu issa bih li wkoll urid Alla bħalma aħna intu jien għalhekk poġġejt ma' ġenbu għaddejt miegħu ftit żmien. Għajni xelu bis-sem kellimni ma qalx kelma iżda għallimni li l-biberija twaqqa l-ħitan għall-ewwel darba rajtu ferħan. U bdejt ngħaddi il-ħin miegħu ftit bdejt ninnutaħ jipprova ikellimni jien lilu kont wisq nafdaħ ġo qalbu l-ebda ħażen iżda innoċenza biss qatt ma tisimgħu jgħajjar mhux bħal tfal oħra spiss u darba ħares lejja bħal qamira dansib summa ħibbont għalejja daħaqlu l-isser ħabib. Għajni xelu bis-sem kellimni għal kelma li bija għallimni li l-biberija twaqqa l-ħitan li l-ħabib tiegħi rajtu ferħan. Ftit għamel progress ma baqax l-istess u sibna l-muftiħ biex jara ta' din ħajja issa bih. Għajni xelu bis-sem kellimni għal kelma li bija għallimni li l-biberija twaqqa l-ħitan li l-ħabib tiegħi rajtu ferħan. Grazzi.